tlabet darba ġurnata tal-Gatorade Futsal League, ċertament l-partita principali kienet dik bej Valletta u Msida loba birbuħa mill-Beltin bl-iskor ta' 9-3. Loba li laħqet il-qofol tagħha fl-ewwel taqsima bil-Beltin ikollhom l-aktar possess jiskurjaw fil-momenti deċiżivi tal-partita. Għaddew 3 minuti u Valletta fil-vantaġġ b'xut fil-baxx ta' Jovica Milijic. Reazzjoni immedjata ta' Msida li ġabu drom minn Armando Gjepali wara li rebaħ ballum tajjeb. Il-gowż baqgħu ġejjin hekk kif Valletta reġgħu marru fil-vantaġġ minn Dennis Di Majo li wara li waqqaf b'sidru tefaq wara kassar. Valletta skurjaw it-tielet gowl fis-6 minuta bil-free shot ta' Musu li sorprenda lill-keeper tal-Msida. Żewġ minuti wara u Maneja reġa' naqqas il-marġni tal-iskor għall-Mżidjani. Madankollu Musu reġa' żamm il-vantaġġ għall-Beltin għall-4-2 wara xut mix-xelluk. F'11-il minuta Mohamed El Amari jiskurja il-ħames gowl bl-istess plejer jagħti ballun tad-depp lil Milijic li flasta vojta għamilhom 6-2 u hekk spiċċat l-ewwel taqsima. Fit-tieni taqsima il-logħba baqgħet bl-istess ritmu hekk kif fit 28 minuta Msida sabu x-xibka għal darba oħra permezz ta' Maneja wara pass ta' Mendes da Silva. Madankollu il-Beltin ftit tilfu il-konċentrazzjoni hekk kif irnexxilhom jiskurjaw tlieta oħra permezz ta' El Amari, Di Majo, Jurgen Paċ wara xi żbali difensivi sabiex issiġillaw ir-rebħa Beltija. Luxol ma sabu l-ebda diffikultà sabiex jelbu lill-imqabbad 9-2. It-trio Despotovic, Zammit u Barboza skurjaw doppjetta kull wieħed fil-waqt li Vukovic, Cope u Bonello żiedu aktar gowls għaċ-champions attwali. Dimek kupsajla naqsu il-marġni għall-imqabba. Flobit oħra jispikkaw ir-rebħiet kbar ta' Hamrun u Lija fuq Gowdżow u Marza Skala rispettivament. Fil-waqt li qegħdin naraw ir-riżultati l-oħra, ħarsa lejn il-klassifika li tara lil Hamrun, Luxol u Valletta fl-ewwel post punti massimi minn 4 logħbiet. Min-naħa l-oħra Marza Skala, Gowdżow u Qrendi għadhom qegħdin ifittxu l-ewwel punti għal dan l-istaġun.